o signor Ishikawa san, ecco la l'artigieria tal giornata, tal-lum fa dentro raw è proprio la l'artigieria. Ija propju għawek għanna il-zvimel tal-klassi silver, it-tmin wahda tal-ġurnata l-Louisiana river għawek min numru 1, 2, follow me kastelled min numru 3, tan bat nsibu l-gwarda 4 maj gol bil-numru 5, insibu mbat l-dakli juwa hego asmart 7 flamenko fedot minja hiddi bar bil-numru 9, dal-dari delante bil-numru 10. Xantis Excalibur, 11 fiasko du Goltier, 12 Equater Mozan, 13 Poesi Kloster, 14 Emerod, Gijia, u kif edin naraw bidu uffiċali ta' dine il-tiġrija, edin naraw emmek l-Louisiana River, u l-Kmant immedjatament, għawek fil-bidu ta' dine il-tiġrija, minn dak li juwa follow me Castellet, un bat fit-tilet pozizjoni man naħat ar-rejl, titħol ċeris farruġa Permezz ta' ekwa termozani li beda tajjeb immens, mittini fil-lira b'numro 12 jinsab fil tielet pozizjoni, raba post imur Dwayne Farrugia permezz ta' maj Golden Eye u f'dik l-ordni mbagħad jitilgħu żwiemel oħrajn hawnhekk fejn għandna propju l gwarda biex bek f'din il-fażi ta' tiġrija fuq qudiem nibqgħu insibu lil dak li huwa hemmhekk Jess Margafa permezz ta' debba tiegħu Louisiana River illi tinsab fil ta' hawnhekk ta' din il-tiġrija dejjem minn Folomi Kastellet illi nfakrukom fid-debut tiegħu kien ħareġ rebbieħ hawnhekk bħalma għamlet Louisiana River qegħdin naraw li ma n ta' barra jgħat avvanza u kol flamenko fedo li flimkien ma neten il barbara il-ħaqqa ma l-naħa ta' barra ta' dawn il-parteċipanti biex bekk f'din il-fazi ta' t-tġrija komplu naraw l-leader nistawnajdu ta' din t-tġrija mek ġesmar għafa per mezz Louisiana River il-liżom il-vantaċ mek minn dawk li l-insegwitu riti għaw ma barra fil-mikxuf flamenko fedo un bat ta' follow l-għette kif mbaħt f'dika l-ordni nsibu l-dak juwa Ekwater Mozan, segwiti samman naħta ħata baratijaw minn Bar, mbaħt għanna l-Maj Golden Eye minn Gwarda, frasko du Goltier f'dika l-ordni jemmek fl-imkien ma' dak li juwa l-Zimel minn naħata wara Egoa Smart illi għandu u koll jemmek wara l poesi Kloster u Emerod ġiġija kif dawn nizmimel il-grupp nistaw najdu għek ta' madwar 12 il-parteċipant li fadal f'dittiġija tilajn għall-axħar 950 metru ta' tiġrija Louisiana River. Dejjem għada fil-kman, nistawna najdu solidu il-kman taħħa sa' dan il-fazi tal-tiġrija fejn għadna narawa emmek ta' vanza f'dina l-ordni minn dawk li juma l-insegwituri taħħa issa t-tizit fil-pressjoni dak li huwa flamenko fedo mill-naħat ta' waraħ u koll follow mi kastellet u issa u koll farruġa per mezz ta' Equator Mozan jibda javvan semmek fuq il-leaders battak tlita fuq il naħta barra dan iż veloċi veloċ immen semmek jinexilu jakwista u koll il-kmant il-li ħa minant l-istess Louisiana River biex bek f'din il-fazi ta' t-iġrija. Ija xeris farruġa wek li marret fuq u d-dim tiftaħu koll tlet tulli jidvantaċ jissa minn Louisiana River minn naħat ta' wara edin jiprufaw jitilaw b'saxħitom l-oħrajn fostom id-debba ego għasmart li għedibrofa tkuni il-li tattakka li lider ġdid din it-tiġrija ekwa termozan pero l-laħa ħarab xiftit Egoa Smart, għetti prova ta' me l-laħar tenta t taħt il-gwida ta' rodni għat ekwa termozan minn Egoa Smart, ekwa termozan għatandu il-vantaċ Mek ta' tullu nofs fuq il-ġister u joħro xrebbieħ ekwa termozan minn Egoa Smart mal-naħat ta' wara dawn un batrajna it-mim tajjeb ta' dak li huwa fjasko dugol gol tjer ta' James Karabot il-forsi n-eċri post minn Lukashenko ta' Netanyil Barbara Rebħa sabiħa għal-ekwa termozan li n minn mannaħa ta' rejl, kien it-tilet mannaħa ta' rejl, fi dritt tal-facċa ta' tela u battak sprint sabiħ fl-axar 600 metru irnexilu jakwista illi du joħroċ f'din it-tġrija rezervata għal zwimel tal-klassi silver l-axar wahda fil-programm ta' na' il-lum. u xeris faru ġahdejna u koll, rebbiħa ta' din l-axħar tiġrija tal-klassi silver. Xeris kumment fil-osor u koll, dwar din rebħa, rebbħa ta' kwater Kumment fil-qasir dwar din rebħa. Nċertajt ħarix t-postajja, xorta kemmu għara nċertajt kello biex joħraċ, fl-axħar seftuħu ħriġtu. Rebħa importanti u koll li tkompli tibni fuq dak il-rebħa u koll li kello għan kif l-istagġun li jadda. Ejju għaw. Zuħal Thank you.